L-4 wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Girgorf ta' Sliema, is-silenzju iddomina matul il-funeral kollu ta' Nicolas Ġera. Għajr għad-daq tal-qnipen. Il-qudiesa kienet mingħajr ebda kant għax skont Father Savio Vella li qaddes u għamel l-omelija bħalissa kulħadd għandu bżonn is-silenzju. Silenzju li qed jinsteraq lil qraba u ħbieb ta' Nicolas minħabba l-kurżità tan-nies. Father Savio Vella skuża ruħu tal-li permess tal-omelija tiegħu ser ikollu għal darb'oħra jikser dan is-silenzju. We all need time. We all need a way of experiencing silence. And I ask you for forgiveness for breaking the silence. Skont Father Savio Vella, is-silenzju biss jista' jsolvi l-misteru tal-mewt taż-żewġ tirġiel fil-fjur ta' ħajjithom. U s-silenzju jgħinna nifhmu il-mumenti ta' rabja fil-ħajja. Dawn il-misteri jistgħu biss isibu risposta fl-imħabba mingħajr ebda kundizzjoni ta' Alla. Il-qassis fakkar ukoll il-passat ta' Nicolas li feta żgħira esperjenza l-krudeltà tal-gwerra fl-ex Jugoslavja qabel ma ġie adottat minn ommu Tanja li skont l-istess qassis hija raġġ ta' dawl li għadha tħobb lil Nicolas anke wara mewtu. Skont il-qassis, Tanja u ħut Nicolas ifakruh f'kemm Alla jibqa' dejjem bidejh miftuħin għalina. Iżda mhux kollox hu mitluf, għax l-imħabba tat il-ħajja lill-mejtin. Nhar is-Sibt fil-Knisja ta' Nazzarenu isir il-funeral ta' Duncan Zammit li wara jħalla jibku lil martu Claire u l-tfal tiegħu, it-tewmin Jack u Millie. L-4:30 ta' wara nofsinhar, data 21 ta' frar tas-sena l-oħra. Żewġ Mirage Fighters niżlu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u ma taru lejn Malta folli ta' inqas minn 500 metru biex ma jinqabdux bir-radar. Iż-żewġ piloti informaw bl-inżul tagħhom lit-torri tal-kontroll bl-iskuża li spiċċalhom il-fuel. Aktar ma beda għaddej il-ħin bdew ħerġin żviluppi oħra. Waqt l-interrogazzjoni tal-piloti sar magħruf li dawn ġew Malta wara li ma bdewx ordnijiet biex jibbombardjaw d-dimostranti f'Bengazi li ħarġu jipprotestaw kontra r-reġim ta' Gaddafi. Huma kienu talbu l-Gvern Malti biex itihom kemm politiku sakemm il-Libja ġiet liberata kollha kemm hi. Iż-żewġ piloti rritornaw lejn pajjiżhom fit-18 ta' Settembru huma ġew deskritti bħala eroj wara li ma bdewx biex joqtlu lil nieshom stess. Issa li s-sanzjonijiet fuq Libja ntemmew, il-Gvern Malta ħabba li dalwaqt jagħti lura l-Gvern Libjan iż-żewġ Mirage Fighters. News ikkuntatti għall-Ministeru tal-Affarijiet Barranin dwar meta se jiġu ritornati u sa issa ma ngħatat l-ebda data speċifika. Il-Ministeru ta' Tonio Borg naqas jgħid ukoll kif se jiġu ritornati dawn iż-żewġ ajruplani dan hekk kif pajjiżna ma ħadd imħarreġ biex itajjar ajruplani ta' dan it-tip. Id-deputat nazzjonalista Franco De Bono jgħid li f'pajjiżna l-affarijiet jiċċaqilqu jekk tieħu azzjoni. Min jaħseb li b'artiklu forsi tista' ċaqlaq l-affarijiet kieku jkun tajjeb hekk. Imma sfortunatament ma tistax. Fakkar bli ma daħal fis-seħħ f'pajjiżna id-dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni. Meta daħlet fis-seħħ? Meta sentajt ruħem il-vot. Kull min jitkellem fuq il-metodu għax faċli fuq il-putruna toqgħod imma l-metodu ta' kieku mużajċ il-metodu. Kieku iċ-ċittadini ta' Malta m'għandhomx id-dritt li meta arrestawhom ikellmu avukat. De Bono qal huwa tkellem għaliex ħadd ma kienet jagħti kasu. Illi ħafna drabi kelli nitkellem. Tajjeb, ħafna drabi kelli nitkellem kemm fuq temi ta' ġustizzja u kemm fuq temi oħrajn. Jiena tajt kummenti lis-Sunday Times nhar il-ħadd, ħafna drabi jitkellmu l-backbenchers minħabba xi nuqqasijiet li jkunu ġejjin front bench. Kieku dritt tal-avukat kien hemm xi ministru li daħlu fis-seħħ. Ma kienx ikolli għalfejn nitkellem. Il-backbencher nazzjonalista spjega għaliex hemm bżonn li jinqasam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Biex isiru dan riformi fil-Ġustizzja u fl-Intern, ir-ras tas-salib u l-ikbar messaġġ qawwi u konkret li rridu nibagħtu hemm barra huwa li naqsu l-Ministeri. De Bono saħaq li huwa għandu raġuni fuq in-naħa tiegħu u żied li l-Gvern ma jistax jibqa' jkaxkar saqajh. Fejn għandek bżonn ta' riformi estensivi, ma taffordjax kaxkar saqajh. Mistoqsi x'jagħmel jekk il-Prim Ministru ma jżommx kelmtu u ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern, Franco De Bono wieġeb hekk. Dikjarazzjoni qegħdem brajenu diktol. Fl-istess programm il-backbencher nazzjonalista wieġeb li ma rridx jikkummenta meta mistoqsi jekk sarx kuntatt miegħu fl-aħħar sigħat min-naħa tal-Prim Ministru jew mill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat laburista Leo Brincat jgħid li fl-maniġġar tal-iskart il-kwalità tal-arja u l-użu ta' enerġija alternattiva Malta da tinsab fil-qiegħ tal-lista tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.
Leo Brincat għal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ta' ir-reazzjoni tal-Partit Laburista għall-indikaturi ambjentali tal-2009 ippubblikati mill-MEPA lejlet il-bidu tas-sena 2012. Huwa qal ukoll li r-rapport juri ċar li fejn tidħol il-kwalità tal-arja it-ħassib tan-nies kiber minħabba l-effetti negattivi li dan qed ikollu fuq is-sistemi respiratorji. Il-MEPA naqset milli tiddikjara jekk kienx kuntenta bl-emissjonijiet tat-trabfin tal-power station li hu aktar perikolus mit-trab iswed. Fuq li maniġġar tal-iskart Leo Brincat qal li 95% tal-iskart qiegħed imur fil-miżbliet meta suppost il-weda tal-Gvern kienet li jnaqqas l-użu tal-miżbliet. Ix-xogħol ta' pavimentar li kien sar fit-toroq ewlenin ta' Paċeville fl-2004 se jerġa' jinqala. Ix-xogħol f'dawn it-toroq kien sewa €1,800,000. Wara biss 4 snin reġgħu intefqu €64,000 oħra biex jerġgħu jsiru xogħlijiet f'dawn it-toroq għax partijiet kbar minnhom kienu xxaqqu u sfrundaw. Issa il-pjazza Triq il-Wilġa, Triq id-Dragunara u Triq San Ġorġ serġgħu jinqalgħu bħala parti minn sensiela ta' proġetti li għandhom iżidu l-attività kummerċjali fil-għodu f'Paċeville. Dan tħabbar waqt żjara f'Paċeville mill-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali li għaliha kienu preżenti wkoll uffiċjali tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Ix-xogħol fil-pjazza u fit-toroq għandu jitlesta sa Marzu li ġej.